Iż-żgħażagħ għandhom id-dritt li jaslu l-kwalifiki li se joħorġu bihom mis-sixth form. Kien dan wieħed mill-messaġġi prinċipali li wassal Graham Sansone, President Eżekuttiv tal-Union tal-Edukaturi Professjonali waqt intervista ma' Net News. Dan b'reazzjoni tiegħu għall proposta tal-Gvern li l-istudenti tas-sixth form ikollhom jieħdu lingwa barranija oħra f'livell intermedju jew avvanzat sabiex jiksbu iċ-ċertifikat tal-matrikola. M'għandux għalfejn ikun inti impost fuq l-istudenti sistema obbligatorja ta' fejn inti wieħed jagħżel inti foreign language. Aħna rridu nqisu l-istudenti tagħna mhumiex kollha intiżi fil-lingwi. Fl-intervista Sansone saħa illi se jkunu żvantaġġjati b'mod speċjali tfal u żgħażagħ b'diżabilità jew inkella b'kundizzjonijiet partikolari bħalma hi d-disleksja. Dan għaliex dawn l-istudenti diġà jsibuha diffiċli biex jitalmu l-lingwi sal-livell ordinarju fis-sekondarja u lingwa nattiva f'livell intermedju jew avvanzat fil-post sekondarja u issa ser ikunu qed jitabbew biżjed pis. Sansone żied jgħid li huwa stat ta' fatt illi b'mod ġenerali min ikun intis fil-matematika jew fix-xjenzi ikun ħafna midrabi anqas intis fil-lingwi. U bekk din il-proposta hija ta' żvantaġġ għal dawn l-istudenti li jixtiequ jkomplu fuq dawn is-suġġetti. Sansone hemm referenza l-istudenti tas-SEAC li huma studenti li mill-Form 3 kellhom l-għażla biex ikomplu fuq edukazzjoni aktar hands-on. Sansone jgħid li dawn issa se jkunu diskriminati għaliex meta jkomplu bil-formazzjoni edukattiva tagħhom fis-sixth form huma mhux ser ikunu preparati daqs studenti oħra għal-lingwa barranija f'livell intermedju u avvanzat. Żied jgħid ukoll li l-Ministeru f'riformi bħal dawn mhux vera qed jikkonsulta għalkemm jiddikjara dan fil-midja minflok qed iġib tibdiliet fis-sistema edukattiva bla ma nafu bl-effetti tagħhom. Ifhem tant kemm qegħdin isiru riformi illi ma taqbadx il-kaptu, fis-sens dan inti għandna Ministeru li dan inti qum filgħodu jkun iddeċieda inti li jagħmel inti riforma ġifieri hekk, ġifieri bla ma jikkonsulta. Ta' min jinnota wkoll li l-impożizzjoni tal-lingwa barranija ser tkun parti mis-sitt suġġetti neċessarji biex jinkiseb iċ-ċertifikat tal-matrikola, bil-konsegwenza li l-istudenti se jkollhom anqas għażla fis-suġġetti. Bl-istudenti li diġà jkollhom jażlu suġġett umanitarju, ieħor tax-xjenza, żewġ lingwi Malti jew Ingliż u waħda barranija u Systems of Knowledge. Jiġifieri issa se jkunu kostretti f'5 suġġetti minn 6 fl-għażla tagħhom.